Tajb it-tieni qari għallum meħud mill-Littra lill-Ebrej, kapitlu 1 u minn vers 5 sal-aħħar tal-kapitlu. Se naqra mill-traduzzjoni l-ġdida, tajjeb. Vers 5. Għax lil-liema mill-anġli qatt qal intibni jien illum nissiltek. U jerġa' jien se nkunu missier u hu se jkun li iben. U meta jerġa' jġib il-primogenitu fid-dinja jgħid u ħajadurawh l-anġli kollha talla. U għall-anġli jgħid u jagħmel l-anġli tiegħu irjieħ u l-qadija tiegħu fjamma tan-nar. Imma l-iben jgħid it-tron tiegħek u Alla u għal dejjem ta' dejjem u x-xettru tar-rettitudni u x-xettru ta' saltnatek. Ħabbejt il-ġustizzja u batt lill-legalità minħabba fek Alla tiegħek. Unzjunak biż-żejt teżultanza ola minn sħabek. U int fil-bidu sejjist l-art u smewwiet huma xogħlijiet idejk. Huma jinqerdu imma int tibqa'. U kollha jeqdiemu bħal-libsa u bħal-mantell se tgerbibhom bħal-libsa se jkunu mibdulin. Imma int tibqa' l-istess u sninek mhumiex se jintemmu. Imma lil min mill-anġli qatt qal poġġi fuq l-leminja tiegħi sa ma nqiegħed l-edewwa tiegħek mirfes għal saqajk. Mhumiex kollha spirt għaddejja mibgħutin għas-servizz minħabba dawk li għandhom jirtu s-salvazzjoni. Jalla l-mulej bierek dan il-qari tal-kelma maqazza tiegħek. Bl-istil uniku tiegħu l-awtur lill-Ebrej jiftaħ minn ma qed idum mal-lewża b'affermazzjoni qawwija tajjeb jippreżentalna dak li huwa fl-interess tiegħu li għaddilna t-tarif ta' Kristu fl-eċċellenza, fid-dinjità, fil-ħtieġa kemm ta' bilħaq neħtieġuh lilu u li xejn iżjed. L-eċċellenza ta' Kristu, rivelazzjoni suprema li Alla tagħna permezz ta' ibnu l-awtur lill-Ebrej jippreżenta direttament. F'sentenza waħda, li kważi taqtalek nifsek biex taqra, u allura jagħtina ritratt ta' liben bħala il-profeta, l-qassis u s-sultan li Alla ħatar fuq il-knisja tiegħu. Il-profeta infatti jgħid li huwa jerġa' aqwa u aħjar mill-profeti l-oħra kollha li deru qabel. Infatti dawk kienu qegħdin ħabbru minn qabel x'kellu Alla x'kellu jwettaq permezz tal-profeta l-kbir illi ta' bilħaq ikkomunikalna il-rieda sħiħa ta' Alla. Tant li m'għandniex għalfejn inħabtu bib ieħor biex nitgħallmu xi ħaġa illi Ġesu ma qalilniex. Tajjeb Ġesu huwa il-profeta l-kbir u wkoll il-qassis illi għamel purifikazzjoni għad-dnub. Hawnhekk l-awtur jiġbor il-missjoni kompluta ta' Kristu għala der fosta fuq dil-art biex jaqlanna il-maħfra mingħand Alla. Purifikazzjoni tisfija tad-dnubiet kollha tagħna. Imma wkoll huwa il-sultan, sultan fuq l-univers illi huwa nnifsu ħalaq, tajjeb imma wkoll sultan imqiegħed fuq l-emnija tal-majestà fl-ogħla smewwiet illi Alla ħatru għal protezzjoni tagħna, il-disċipli tiegħu ħatru wkoll bħala superjuri fuq kollox, saħansitra fuq l-anġli. Din hija l-affermazzjoni tal-awtur u issa jrid jagħti prova jew evidenza li hekk hu. U allura l-bqija tal-kapitlu, kapitlu 1, il-qari li qrajna milux, hawnhekk se jagħtina issa l-evidenza illi ta' bilħaq Ġesu huwa superjuri imqar għall-anġli. Forsi għalina tiġi xi ħaġa ovvja illi Ġesu huwa superjuri għall-anġli, però ma kienx hekk għal dawn il-qarrejja li rċivew din-littra l-ewwel darba. Għaliex? Għax dawn kienu nies Lut illi dak iż-żmien nafuha bħala fatt il-Lut kellhom fissazzjoni tremenda fuq l-anġli. Bħalma llum fil-kultura tagħna hemm fissazzjoni tremenda fuq min? Fuq il-qaddisin, mhux vera. Il-problema tal-Lut kienet
sikka differenti però l-istess problema. Flok ma nżommu l-ħasa tagħna fissa fuq dak li kapaċi huwa kompetenti li għamilna l-ġid fuq Ġesu Kristu, nintilfu fuq 1000 oġġett ieħor. Problema ta' dawn l-Ebrej kienet illi appuntu kienu mrobbjinek il-fissazzjoni fuq l-anġli. Il-Bibja tagħtina ħafna informazzjoni fuq l-anġli. Jissemmew inqas minn 300 darba fil-Bibja kollha. Jissemmew aktar fit-Testament il-Ġdid milli fil-Qadim. Interessanti. Però mal-informazzjoni li għandna fil-Bibja dawn baqgħu iżidu, jivvintaw. Tajjeb pereżempju, kemm l-anġli jissemma bismu fil-Bibja 2 biss. Mikiel u Gabriel, imma l-lud żiedu ħafna ismijiet, Uriel u Rafael, u għamlu sistema komplikata ta' gradazzjonijiet ta' anġli anke biex iservu bħala medjaturi bejn Alla u l-bniedem. Li għandek bżonn tmur għand l-anġli mbagħad għand gradi ieħor ola ta' anġli u nibqgħu sejrin hekk. Ta' bilħaq l-anġli kellhom ir-rwol u għad għandhom ir-rwol tagħhom fil-trattament tal-amana l-bnedmin. Pereżempju, l-anġli kienu involuti floti tal-liġi meta Mosè tala fuq il-muntanja Sinaj u Alla taħ il-kmandamenti, il-żewġ twavel tal-liġi, plus imbagħad l-ordinanzi u l-istatuti kollha, l-anġli kienu involuti. Fatti Stefnu meta beda jakkuża direttament lill-semmija tiegħu qalilhom intom li ħadtu l-liġi jew rċivejtu l-liġi kif ingħatat mill-anġli frattant ma ħaristuhiex. Tip ta' diskors li mbagħad finalment wassal biex miet martri għal Kristu. Però hawnhekk Stefnu qed jgħidilna li l-liġi ingħatat permezz tal-anġli. U allura forsi dik qed waħda mir-raġunijiet il għala l-lut kellhom din il-fissazzjoni kbira fuq l-anġli. Però kif għattilkom ukoll kienu ffiċċija bħala medjaturi. Illum il-ġurnata wkoll in-nies għandhom dal-iżbal komuni li jitolbu lill-qaddis għat-tali ħaġa u l-qaddis li oħra għat-tali ħaġa. Anke dakinhar in-nies ħassewhom il-bogħod minn Alla li hemm distanza bejn u bejn Alla u allura din id-distanza setgħu ħajdu hekk jagħlquha billi jirrikorru għand l-anġli. L-anġli kif għattilkom, il-Bibja tafferma l-eżistenza tagħhom, jeżistu dawn l-ispirti għaddejja, ħlejja intelligenti li Alla ħalaq, ħlejja li jħossu, pereżempju Ġesu jgħidilna illi għal kull midneb li jindem, tajjeb ikun hemm ferħ fil-preżenza tal-anġli tal-Alla. Alla jifraħ u l-anġli tiegħu jifirħu miegħu għal kull wieħed illi idu li Alla. Nafu wkoll li l-anġli ma jiżżewġux, infatti Alla ħalaq għadd ta' anġli fiss, mindu ħalaqhom la żdiedu u lanqas naqsu, xi ħaġa differenti minn kif għamel magħna bnedmin ħalaq koppja oriġinali Adam u Eva u minnha mbagħad bil-mod il-mod bdiet tikber ir-razza umana. Tajjeb, però l-anġli ma jiżżewġux u lanqas imutu. Aħna ngħaddu mill-mewt fiżika l-anġli ma jmutux, nafu wkoll huma organizzati fi gradi differenti, pereżempju Pawlu jsemmi l-prinċipati, is-setat, il-qawwiet, tajjeb nafu li hemm is-serafini u l-kerubini, għadna kif kantajna. Il-lut kellhom rispett kbir lejn l-anġli. U saħansitra xi wħud minnhom kienu jadurawhom. Ġifieri tista' tkun għar minn hekk? Tant kellhom reverenza lejn l-anġli. U din dal-isbal ukoll beda jinfiltra fil-knejjes apostoliċi anke minn kmieni. Illi Kristjani biżball kienu imħajra li jadoraw l-anġli, jitolbu lill-anġli. Kolossin 2 infatti Pawlu kellu jikteb din l-ittra biex jikkoreġi ċertu żbalji li kienu qegħdin isiru fil-Knisja ta' Kolossi u jgħidilhom illi għandkom tibqgħu żommu sħiħ mar-ras li huwa Kristu.
Tallu l-ħadd mi jisir ilkom ħlaskom. B'umiltà volontarja u qima lill-anġli billi jindaħal dak il-ħwejjeġ li marax minn fuq mill-fruwa ta' moħħ tal-ġisem. Isu sitwazzjoni karizmatika tal-lum il-kulħadd qed jikklejmja li qed fenna fina jara l-viżjonijiet u d-derijiet li għandu xogħol li għandhom kuntatt mal-anġli. Dawn saħansitra kienu qegħdin imħajrin lilli jaduraw l-anġli bħalma kienu jagħmlu l-Lut fl-ewwel seklu. Ġifieri issa l-awtur irid joħodha taħt idejh illi la darba l-anġli kienu ħanejdu hekk l-aktar apprezzati mill-ħolqien talla. Irid juri li Kristu jerġa' huwa superjuri għall-anġli, irid jaqlalhom id-devozzjoni tagħhom lejn l-anġli. Tajjeb u jiffokaħilhom fuq min ta' bilħaq għandhom juru l-lealtà sħiħa tagħhom. Tajjeb, anke jekk qabel Alla kellimna bil-profeti supremament b'Mose, l-Lut kienu devoti ħafna ta' Mose. Darba lil-wieħed infejjaq minn Ġesu għallulu int dixxiplu ta' dak ta' Ġesu, maħna dixxipli ta' min? Ta' Mose. Aħna nafu li Alla kellem il-Mose. Imma dal-bniedem minn fejnu? U allura il-Lut ukoll kellhom din id-devozzjoni lejn Mose lejn il-profeti. L-awtur l-Lut diġà urina li huwa ola mill-profeti. Għaliex? Għax il-profeti kull ma għamlu ħabbru minn qabel il-miġġija ta' Ġesu Kristu. Pietru infatti jgħidilna fl-ewwel littra tiegħu illi fuq din is-salvazzjoni stħarġu u fiċċew sewwa l-profeti li ħabbru l-grazzja li għandha tkun mogħti għalilkom. Huma feċċew li jkun jafu għal min jew għal liema żmien l-Ispiritu ta' Kristu li kien fihom, rid jgħid meta kien jixdilhom minn qabel dwar it-tbatijiet ta' Kristu u l-glorji li kellhom jiġu wara. Ġifieri, ix-xogħol, ir-rwol tal-profeti tal-antik kien li b'xi mod jew ieħor jidderġuna minn qabel lejn Ġesu Kristu. Issa l-awtur lill-Ebrej irid jurina illi kollox qiegħed jikkonverġi, se jkun anġli, se jkun profeti. Dak kollu li Alla għamel minn qabel, kollox qed jikkonverġi lejn il-punt wieħed li huwa Ġesu Kristu. Allura il-Kristjaneżmu bażikament huwa it-tarif ta' Kristu. Illi aħna nikbru fit-tarif tiegħu, illi aħna inżommu sħiħ miegħu, illi aħna jkollna l-eruq tagħna fih, illi aħna jkollna minkunu mibnijin fuq il-pedamenti ta' Kristu. Illi ma nżommu lil ħadd bħala l-blata tagħna ħlief wieħed Sidna Ġesu Kristu. Faċilment l-attenzjoni ta' ruħna tajjeb nitilfuha fuq affarijiet oħra. Littra lill-Ebrej hawnhekk qed tindikalna il-prestiġju, id-dinjità ta' Ġesu Kristu sabiex l-attenzjoni ta' ruħna tkun esklusivament fuq bħalma ġara fuq l-olja tat trasfigurazzjoni. Deru Mose u Elija ma' Ġesu Kristu qed jitkellmu dwar il-passjoni u l-mewt li kellu jieħu f'Ġerusalemm. Finalment, it-tliet dixxipli kienu preżenti semgħu il-leħen tal-Alla u jgħid dan ibn il-maħbub. Isimgħu lilu. Imbagħad meta ħarsu madwarhom maraw il-ħadd ħlief lil Ġesu waħdu. U f'dik il-pożizzjoni l-awtur lill-Ebrej iridna niġu. Illi aħna ma naraw il-ħadd, ma npaxxew b'ħadd ħlief b'Ġesu innifsu. Iridna li nkunu bħal dawk il-Griegi li meta telgħu Ġerusalemm marru għand Indri u marru għand id-dixxiplu li hu Filippu u qalulhom nixtiequ naraw lil Ġesu. Jalla din tkun ix-xewqa tagħna illi aħna narawh nitpaxxew bih ikunu kuntenti bih u ma ħallu xejn u ħadd milli tellifna f'din l-attenzjoni tagħna. L-awtur issa irid jilħaq il-għan tiegħu, irid jurina li Ġesu huwa suprem, huwa ola, aqwa, aħjar mill-anġli, l-anġli huma l-ola tlejjaq talla, tajjeb, billi jikkwota mis-Septwaġinta. X'inhi s-Septwaġinta? Septwaġinta kienet il-Bibja popolari tal-Lut meta nkitab it-Testament il-Ġdid. Tajjeb,
kienet it-Testament il-qadim maqlub għal Grek, u peress li Grek kien bħall-Ingliż tal-lum, kulħadd jaqrah, tajjeb. Il-Bibja mill-Ebrajk qalbuha għal Grek, tajjeb, kien hemm jgħidu 70 skular u għalhekk semmew is-Septuaginta jew traduzzjoni tas-70. Tajjeb li kienet il-Bibja popolari għall-lut. U allura dan l-awtur jikkwota propjament mis-Septuaginta. 7 kwotazzjonijiet magħżula għal kbir biex jurina li iva Ġesu definittivament huwa kif ħadd jien fl-introduzzjoni tal-ittra li huwa ola minn kollox. U l-fidi Kristjana tikkonsisti f'relazzjoni ħajja vitali ma' Ġesu Kristu li inti tkun tiddependi u tħossok sodisfatt biss bih. L-awtur jgħid li l-iben huwa eżaltat ola mill-anġli l-ewwel nett għax huwa l-iben tal-Alla. L-ewwel raġuni li tina ikkonsidra t-titlu tiegħu l-iben ta' Alla. Ċertament l-anġli fil-Patt il-Qadim kemm il-darba jissemmew li huma uliet Alla, sons of God. Però l-iben huwa titolu biex jurina l-isem aktar eċċellenti. Huwa iben minħabba l-inkarnazzjoni tiegħu. Meta l-Anġlu Gabriel der lil Marija u ħabbrilha x'kien se jsir minnha, għalilha hu se jkun kbir u jsemma bien il-għola. U l-mole Alla jagħtih it-tron ta' David missieru. Mbagħad ikompli jgħid wieġeb l-Anġlu għalilha l-Ispiritu Santu jiġi fuqek il-qawwa tal-għoli tagħtik għalhekk dak ukoll li se jitwieled minnek jissejjaħ bin Alla. Ġifier it-tieni persuna ta' Trinità, dak li aħna nafuh bħala Ġesu Kristu, tajjeb, kien mod jittitlu speċifiku tal-iben tal-Alla fl-inkarnazzjoni tiegħu. Dikjarat imbagħad fil-beraħ illi kien ta' bilħaq l-iben tal-Alla bil-qawmien mill-mewt. Tajjeb, dik kienet komunikazzjoni pjuttost privata lil Marija Ġesu nnifsu, refera lil nnifsu bħala bin Alla, tajjeb, però Alla ta' prova konvinċenti li huwa ta' bilħaq ibnu bil-qawmien mill-mewt. Fl-Atti 13, waħda mill-priedki tal-Apostlu Pawlu, 13:33, jgħid Alla qajmu mill-imwiet biex issa qatt ma jerġa' għat-taħsir għalhekk natikom il-ħwejjeġ għad-disa ta' David li huma żguri. Il-wieda li Alla wiegħed wettaqa' magħna filli reġa' qajjem il-Ġesu bħalmu miktub fit-tieni salm. Inti bni illum nissiltek. Mela, dak it-tieni salm meta jingħad inti bni illum jien nissiltek, Pawlu qed jikkonfermanna li seħħ fil-qawmien ta' Kristu. Alla u rieħ fil-beraħ u rieħ pubblikament li huwa ta' bilħaq ibnu. Meta ngħidu l-iben tal-Alla, jiġifieri huwa xbija eżatta tal-Alla. Huwa għandu n-natura tal-Alla. Il-missier ma jistax ikun missier mingħajr iben, vera? U allura la darba kull ma huwa l-missier huwa l-iben. Għax l-liema mill-anġli qatt qal inti bni jien illum nissiltek u jerġa' jien se nkunu missier u hu se jkun li iben. Dik kwotazzjoni oħra. Jien se nkunu missier u hu se jkun li iben. Jekk tindenja u tfittixha dil-kwotazzjoni minn fejn ħada dal-awtur? Ħada mit-tieni ktieb ta' Samwel. U hemmhekk Alla tikellem il-David u qed jitkellem dwar ibnu Salamun. U jgħidlu jien nkunu missier u se jkun li iben. L-awtur l-Ebrej qed jaraf illi ħafna affarijiet li ġraw fl-antik għandhom tifsira jerġa' ola minn dak li kien evidenti dakinhar. Infatti, jaffermalna illi d-diskors jien se nkunu missier u se jkun li iben jirreferu ultimament fl-aħħar mill-aħħar għal Ġesu Kristu li huwa aħjar u waqwa minn Salamun, vera? Salamun kien għaref, però Ġesu huwa l-erf tal-Alla nnifsu illi der fostna. Bħalma Ġona, Ġesu qalilhom Ġona kien f'żaqilħu bħalli kieku kien mitfun għal 3 ijiem, vera? Hekk ukoll bniedem se jkun mitfun fil-qiegħ tal-art
Però ngħidilkom illi hawn wieħed aħjar minn Ġona fostkom. Bħalma wkoll jgħidilhom illi hawn xi ħaġa aħjar mit-tempju. Ġesu qed jirreferi għalih innifsu bħala ola minn kull ħaġa illi ġrat qabel. Ġesu jafferma id-divinità tiegħu illi huwa Alla innifsu għandu n-natura tal-Alla billi rrefera għalih innifsu bħala binalla. U l-Lut kienu jifmu dat tip ta' lingwaġġ. Aħna forsi nibdew ngħidu mela jekk bejn Alla mela allura ġie wara Alla. Il-Lut ma kienx jifmu hekk. Il-Lut kien jifmu illi bejn Alla għandu l-karatteristiċi, għandu n-natura ta' Alla. Fi Ġwanna 5 vers 23 Ġesu jgħidilhom illi l-bnedmin kollha għandhom iweġħu jew jonoraw il-liben bħalma jonoraw lill-missier. Wow! Liema sempliċi bniedem li der fostna kapaċi jgħid illi għandkom tonorawni bħalma tonoraw l-Alla l-imbierek. Jekk ma tkunx Alla int innifsek. Min ma jweġġaħx il-liben, ma jweġġaħx lill-missier li bagħtu. ċertu claims qawwija li Ġesu kull ma jmur ikompli jagħmilhom jerġa' aktar u aktar evidenti, aktar ċari. Ġwann 12 vers 44 Ġesu għajat u qal min jemmen fija mhux fija jemmen, imma f'min batni. U min jara lili jara lil min batni. La darba huwa liben allura kapaċi jirrevelalna, kapaċi jurina lill-missier. Xi ħaġa li anke d-dixxipli tiegħu, id-dixxipli intimi tiegħu sabuha pjuttost diffiċli biex iniżluha din. Difatti imqar meta waslu għall-aħħar ċena u Ġesu wasal biex jieħu l-passjoni tiegħu. Qegħdin fil-orfa ta' fuq u Filippu jaqbes u jgħidlu mulej. Urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. U Ġesu qallu ilni ta' żmien kollu magħkom u għadek ma tafnix Filippu. Min ra lili, ra lill-missier. U kif tgħid int mela urina l-missier, ma temminx li fil-missier u l-missieru fija? Il-klim ngħidilkom ma ngħidux minn innifsi. Iżda l-missier li jagħmar fija u jagħmel l-emejjel. Ġesu qed jgħid li jiena għandi intimità unika mal-missier. Meta l-Lut darba qalilhom jienu missieri ħaġa waħda aħna, tant femuh illi qabdu l-ġebel biex ħaġruh għax għalihom f'widnihom kienet dawa illi tajt li inti bin Alla. Bħalma wkoll fil-Ġwanna 5 riedu attwalment iħaġruh. Ġesu qatt ma staħa, qatt ma qatt lura milli juri l-identità vera tiegħu. Mela dik l-ewwel raġuni il-għala huwa superjuri għall-anġli għax huwa liben uniku ta' Alla. It-tieni raġuni huwa l-ewwel imwieled li jirċievi qima. Huwa l-ewwel imwieled. Vers 6 naqraw u meta jerġa' jġib il-primogenitu fid-dinja jgħid u ħajjedarawh l-anġli kollha ta' Alla. L-ewwel net x'inhuwa primogenitu. Primogenitu huwa l-ewwel imwieled, però ma nistgħux noħduha f'sens kronoloġiku. Pereżempju aħna konna familja ta' 6, tajjeb, Toni kien l-ewwel imwieled, imbagħad kien hemm oħti, imbagħad jiena t-tielet, tajjeb. L-ewwel imwieled fil-kultura ludija kienet dak li għandu l-ola unur. Dak li għandu l-ola status. Dak li għandu jett u ħakma. Mhijiex sempliċement xi ħaġa kronoloġika. Fil-Kolossin 1 vers 18 Pawlu jgħid li Ġesu huwa l-ewwel imwieled fost il-mejtin. L-ewwel li qam mill-mejtin. Kif ħanifhmu din? Meta Lazzru qam qablu? It-tifel tal-arma ta' Najn qam qablu? It-tifla ta' 12 sena? Eliżew ukoll qajjem tifel mill-mewt? Huwa l-ewwel imwieled mill-mejtin għax huwa dak imqajjem il-mewt bi kwalità ta' ħajja ġdida. Mentri l-oħrajn li qamu qablu qamu biex reġgħu mietu mewta naturali. U allura f'dak is-sens Ġesu huwa l-ewwel imwieled. Ma jfissirx li kien l-ewwel wieħed illi Alla ħalaq, anzi, huwa l-ħakkiem
huwa dak illi għandu il-jed fuq kollox. Dak is-sens huwa il-primogenitu u Alla jrid illi dan l-iben jirċievi l-qima. U ta' min? Tal-anġli. U ħajadurawh l-anġli kollha ta' Alla. Meta se jseħħ dan? Fit-tieni miġġija ta' Kristu. Meta Kristu jerġa' jiġi għat-tieni darba, l-ewwel darba ġie u prattikament id-dinja ma riditux. Ġie ħwejġu u niesu ma laqgħuhx, vera? Salbuh. Ma għarfux l-sit tal-glorja, però meta jerġa' jġib issa il-primogenitu fid-dinja, ċertament se jadurawh l-anġli kollha ta' Alla. U aktar minn hekk nafu ma ħajaduraw ukoll il-bnedmin kollha se jadurawh u ħajstqarruh bħala sit uniku fuq il-ħolqien kollu. L-anġli jaduraw lill-liben u aħna nafu illi l-qima għandha tingħata biss lill-Alla. Vera? Luqa 4 vers 8 int għandek tqim lis-sit Alla tiegħek u lilu waħdu isservi. L-anġli tajbin ma jaċċettawx qima. Anzi huma nfushom qimu lill-Alla. Però hawnhekk Alla l-Missier irid illi l-anġli tiegħu iqimu wkoll lill-liben. X'argument qawwi x'vera. X'argument qawwi. Għandna l-Ġwanni meta irċieva dak il-viżjonijiet mingħand l-anġlu li għaddihomlu mingħand Ġesu Kristu fl-Apokalissi. Ġwanni probabbilment tant kien megħlub minn dawn il-viżjoni kolli li nxteħed arku bteħ quddiem l-anġlu biex jadurah. U l-anġlu waqfu mill-ewwel. Għallu tagħmilx hekk. Għallu jien il-sir bħalek. Adura lill-Alla waħdu. U allura iva, la darba liben jirċievi l-qima tal-anġli huwa definittivament, ċertament, ogħla minnhom. Raġuni oħra, għala liben huwa ogħla mill-anġli għaliex l-anġli jaqduh. L-anġli jaqdu lill-liben u għall-anġli jgħid u jagħmel l-anġli tiegħu irjieħ u l-qaddejja tiegħu fjamma tan-nar. Infatti naraw kemm il-darba l-anġli dew lil Ġesu waqt il-ministeru tiegħu. Wara t-tentazzjoni tiegħu fid-deżert pereżempju, l-Evanġelisti jgħidulna li ġew l-anġli u dewh. Kif u x'fatta ma nafux, imma dewh. Ukoll meta kien fl-ort tal-Ġetsemani, dellu anġlu u sostnieh. Għenu fid-dik l-agonija li kien għaddej minna. Aktar minn hekk issa. Kważi l-awtur hawnhekk jilħaq il-quċċata tal-argument tiegħu fejn jgħidilna b'mod l-aktar dirett, b'mod l-aktar ċar, b'mod li jifhmu kulħadd. Illi Ġesu huwa assolutament divin. F'kull sens. Imma l-liben jgħid it-tron tiegħek Alla huwa dejjem ta' dejjem. Ix-xettru tar-rettitudni huwa x-xettru ta' saltnatek. Mela, kwotazzjoni oħra mis-Salmi fejn għandna Alla l-Missier qed jindirizza lill-ibnu u jgħidlu it-tron tiegħek o Alla u għal dejjem ta' dejjem. Apparti li qiegħed Alla l-Missier qed jixhed dwar l-eternità ta' Ġesu Kristu, qiegħed isejjaħlu o Alla. Ma tistax tasal aktar minn hekk. Kapitlu wieħed tal-Littra lill-Ebrej hija teżi inkonfutabbli dwar id-divinità ta' Ġesu Kristu. Jekk trid tikkonvinċi lil kwalunkwe xut ta' Ġehova jew nies li ma jemnux dwar id-divinità ta' Ġesu, ħudhom fl-Ittra lill-Ebrej kapitlu wieħed jew fiġ-Ġwanna 5 tajjeb ukoll. Hemmhekk għandek prova kontra prova illi Ġesu huwa divin daqs u bħal missier. Aktar minn hekk huwa ġust, huwa rett, u allura huwa wkoll onorat minn missier. Ħabbejt il-ġustizzja jgħidu u bad l-legalità. Kull ma hu sewwa Ġesu ħabbu. Kull ma kien ħażin Ġesu kritikah u kkundannah minħabba fek Alla tiegħek. Unzjonat biż-żejt ta' eżultanza ogħla minn sħabek. Il-supremazija ta' Sidna Ġesu Kristu hija tant enfasizzata. F'Efesin kapitlu 1 Pawlu meta jgħid li Alla qajmu minn bell-imwiet lil Ġesu. U qiegħdu n-naħa tal-lemin tiegħu stess fis-smewwiet. Isimgħu wis il fuq
minn kull prinċipat u seta u qawwa u ħakma. Dawn huma tipi differenti ta' anġli. Imma qed jgħid dawn huwa wisq il fuq minnhom u minn kull isem li jsemma, mhux biss fid-dinja, imma wkoll f'dik li ġejja. U qiegħed kollox taħt rijlejh. U allura min hu da? Ċertament huwa l-ogħla wieħed immaġinabbli. Alla nnifsu. Alla nnifsu. Ogħla minn kull isem li jsemma. Imma mhux isem li kapaċi naħsbu dwaru f'din id-dinja, imma anke f'dik li ġejja. Ġesu huwa ogħla minn kull isem. U allura bil-raġun l-anġli ifaħruh, l-anġli aduraħ bla ma jixxerjaw fil-glorja tiegħu. Jagħtuh glorja, jagħtuh onur. Meta Iżajja pereżempju ra l-Alla, viżjoni tal-Alla fit-tempju, Iżajja 6, kulħadd jaf taqra ġvera. U ra s-serafini u qegħdin jgħidu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Il-Mullat tal-Eżerċit, ismu turat huma mimlija bil-glorja tiegħek. U ra il-tempju kollu qed jimtela bid-duħħan, dik il-qima li qed tingħata lill-Alla. L-Evanġelista Ġwanni f'kapitlu 12 jgħidilna illi Iżajja ra l-glorja ta' Kristu dakinhar. Ra l-glorja tiegħu. Id-divinità ta' Kristu hija indisputabbli. Din hija il-bedrock. Din hija il-verità suprema illi taqta' il-fidi tagħna apparti minn kwalunkwe reliġjon oħra. Tifhmu għadin? La darba Ġesu huwa Alla li sar bniedem bħalna. Allura il-modija tiegħu hija radikalment differenti. Ma nistgħux nikkomparawha ma' oħrajn. Il-Testament il-ġdid huwa mimli b'affermazzjonijiet dwar id-divinità ta' Kristu. Ġwanni 5 vers 18 jgħidilna għalhekk il-Lut fitxew aktar biex joqtluh għax mhux biss kiser is-sibt f'għajnihom. Ħasbu li kiser is-sibt għax għamel il-ġid. Ma rridu joqtluh mhux biss għax kiser is-sibt, imma għax qal li Alla hu missieru u bekk għamel li nnifsu daqs Alla. Dawn dil-evidenza nkomplu narawa kontinwament. Pawlu pereżempju, b'mod l-aktar dirett fir-Rumani 9 vers 5 jgħidilna illi tal-Lutu mal-patriarki li minnhom ukoll skont il-ġisem ġie Kristu li hu fuq kollox Alla mbierek għal dejjem. Amen. Fost il-privileġġi kollha illi gawdew il-Lut, kellhom il-pattijiet malla, kellhom il-qima tat-tempju, kellhom il-profeti, kellhom loti tal-liġi, imma fuq kollox minnhom ġie il-Kristu li hu Alla jgħidilna imbierek għal dejjem. Titlu 2 vers 13 Pawlu wkoll jgħidilna li qegħdin nistennew it-tama mbierka id-dera glorjuża tal-Alla l-kbir, is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Jiena ma nistax nifhem kif jista' jkun hawn nies bħal huma l-Jehovah's Witnesses illi jgħidulek illi Ġesu kien maħluq. Kreatura għolja ta' bilħaq imma finalment huwa kreatura. Meta nitkellmu dwar għama spiritwali, there you go. Ma jistax ikollok eżempju aktar ċar minn hekk. Ġwanni wkoll jikkontradixxihom meta jgħid fil-bidu kien il-kelma, l-kelma kien ma' Alla, l-kelma kien Alla. U dak il-kelma sar laħam u għamar fostna. U aħna rajna l-glorja tiegħu. Jalaq l-ewwel ittra tiegħu billi jgħid illi aħna nafu li l-bent Alla ġie u tagħna d-den biex narfu lil dak li hu veru. U aħna f'dak li hu veru f'ibnu Ġesu Kristu. Dan hu Alla veru. U l-ħajja ta' dejjem. U li diżżar ħarsu ruħkom mill-idoli, għax meta l-attenzjoni tagħna tkun maqluha minn fuq Ġesu Kristu u nqeduha fuq x'imkien jew xi ħadd ieħor, inkunu sirna idolatri. Imma li tqim mill-Alla bħal ma għamel Tumas meta ra l-pjagi u daħħal idejh fil-kustat tiegħu qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ġesu aċċetta dak il-qima għax hija tiegħu bid-dritt. Mela.
L-awtur lill-Ebrej ikompli il-provi tiegħu billi jgħidilna illi Ġesu huwa mill-anġli, il għaliex finalment huwa l-kreatur ukoll. Huwa l-ħalliq ta' kollox. Il-ħalliq etern u omnipotenti versa 10. Int fil-bidu sit sejjist l-art u s-smewiet huma xogħlijiet idejk. Qed jaġi kwota mis-salmi. U qed jgħidilna illi meta s-salmista kiteb int fil-bidu sit kien qed jirreferi għal Ġesu Kristu. Illi sejjas l-art u s-smewiet l-univers bil-vastezza kollha tiegħu huma emmejja l-idejh. Aktar minn hekk huwa l-ħalliq immutabbli, ħalliq li ma jinbidilx. Aktar tard fl-ittra tiegħu jgħid li Ġesu Kristu l-bieraħ u llum jibqa' l-istess u jibqa' l-dejjem. Ħalliq immutabbli. Fid-divinità tiegħu ma jinbidilx. Bħala bniedem ċertament twieled, trabba, kiber minn tifel sar ġuvnot, sar raġel, bħala bniedem jinbidel bħala imma fil-natura divina tiegħu huwa l-istess vers 11. U ma jinqerdu l-emejjel tal-ħolqien għad jinqerdu imma inti tibqa' u kollha għad jiqdimu bħal-libsa. Imma inti tibqa'. Iż-żmien, il-modja ta' żmien ma tistax taffettwa lill-liben Alla. Tantu hekk li huwa wkoll id-diriġent fuq il-ħolqien tiegħu stess. Kultant nisimgħu diskors li x-xjentisti jaqerdu d-dinja b'xi bomba atomika, jew x-xemx qed tisplodi u allura mbagħad id-dinja tispiċċa. Kollha fantasiji. Il-Bibja tafferma li d-dinja tispiċċa meta jrida Ġesu li tispiċċa. Għax hija d-dinja tiegħu u qed imexxija u qed jikkontrolla u hu qed iġibha fit-tmiem deċiż tagħha. Vers 12, u bħal mantell se tgerbibhom, bħal libsa se jkunu mibdulin. Imma int l-istess u sninek mhumiex se jintemmu. Snin waħda wara l-oħra qegħdin itemmu l-ħolqien tagħna. Qegħdin itemmuh, qegħdin iġibuh fix-xejn. Imma il-mogħdija ta' snin lil Ġesu Kristu ma tagħmillu ebda differenza. Raġuni oħra. Għala Ġesu huwa ogħla mill-anġli għaliex huwa eżaltat fl-ogħla pożizzjoni immaġinabbli. Vers 13. Imma lil min mill-anġli qatt qal poġġi fuq l-leminija tiegħi sa ma nqiegħed l-dewwa tiegħek mirfes għal saqajk. Il-pożizzjoni unika, l-privileġġ uniku li Alla taħ lill-liben u lil ħadd aktar. La lill-arkanġlu Mikiel u lanqas il-ħadd. Poġġi fuq il-leminija tiegħi. Frażi idiomatika li turi li għandu l-istess unur ugwali ma' Alla il-Missier. Ma finalment ukoll jgħid illi l-anġli huma inferjuri, ħafna inferjuri aktar minn Ġesu Kristu għaliex l-anġli Alla ħalaqhom biex jaqduh u biex anke iservuna lilna li għat nirtu s-salvazzjoni. Araw vers 14. Mhumiex kollha spirti għaddejja mibgħutin għas-servizz minħabba dawk li għandhom jirtu s-salvazzjoni. Ġifieri fil-provvidenza t'Alla. B'xi mod jew ieħor l-anġli mingħajr ma nindunaw, mingħajr ma nkunu konxi qegħdin jaqduna. Qegħdin jaqduna. Għax għafen nifissaw fuq di hija realtà sabiħa ħafna, hija realtà li għandna nirringrazzjaw l-Alla għalija, fis-salmi jgħidilna li hu jibgħat l-anġli tiegħu biex ħarsu, kif u x'fatta ma nafux. Però l-anġli huma mibgħutin biex iservuna. Biex iservuna. L-anġli proteġew l-Eliżew meta kien meddet mill-armata tal-vera, proteġew il-mulej mbagħad fetaħ għajn il-qaddejt jura illi l-bed kienet imdawra b'karrijiet tan-nar, vera, kienu l-anġli ta' Alla qed jipproteġu l-Eliżew. L-anġli ħelsu lil-Lot qabel il-qirda ta' Sodoma u Gomorra, u x'vera. L-anġli li ħabbru l-Xaxt, lin-nisa li marru fil-qabar. Kollha huma għas-servizz tagħna. L-anġlu li ntbagħat biex joħroġ il-Pietru mill-ħabs. Il-ktajjen li waqgħu weħidhom, il-bib li nfetaħ waħdu, u l-anġlu qallu tista' tmur. L-anġlu li der il-Pawlu fuq il-ġifen qabel ma nkalja f'Malta. Inkoraġġih u qallu li ebda xara
Min raxxaħat minnkom meħat intilef. Kemm il-darba nagħdu imma llum issa l-anġli jibqgħu jaqduna wara l-kwinti minn ma nkunu nafu kif. Għaliex? X'Alla jridna li nirċievu tas-servizz bil-fidi. Bil-fidi. Allura ħanġibdu il-konklużjonijiet tagħna. Meta għandna din il-prova konvinċenti illi Ġesu huwa l-uniku ogħla mill-anġli, ant min qed tmur għall-għajnuna, l-ewwel ħaġa, ant min qed tmur għall-għajnuna. Aħna nafu li aħna dgħajfin fina nfusna, ħafna nies, anke meta jiena kont tfajjel ċkejken u forsi intom ukoll. Kont immur dottrina kien jgħalmuni ejt dit-talba, anġlu talla, illi fit-tjubija tiegħu Alla tani biex tħarsni. Tifhem. U aħna konna nitgħalmuha għax kien jgħalmu ilna, però tindunaw kemm huwa insult kbir kontra Ġesu Kristu. Il-kaptan il-kbir tas-salvazzjoni tagħna. Illi qed tgħid illi il-protezzjoni l-ħarsien tiegħu mhuwiex biżżejjed. All-omnipotenti li der fostna mhuwiex biżżejjed biex ħarsek. Hemm bżonn tirrekorri għand ħadd ieħor, dik l-ewwel ħaġa jridu noqogħdu attenti illi qegħdin nfittxu lil Alla l-imbierek għal għajnuna permezz tal-medjatur tiegħu Sidna Ġesu Kristu. Illum il-fissazzjoni hija fuq l-qaddisin u x'vera. Il-qaddisin l-interċessjoni tagħhom tlabt u tani grazzja dak il-qaddis u għamel fissazzjoni. Il-nies iridu noqgħdu dik hija idolatrija. Idolatrija qed tmur tixrob minn bjar imxaqqin li ma jistgħux iżommu ilma. Mur għand Ġesu li huwa il-lajn ta' ilma ħaj, bħalma qal il-mara Samaritana. Min jerġa' min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jaqdu l-għaġġ. Ma jixrob minn l-ilma reteħjien, ma jabdu għaġġat, ma l-ilma reteħjien isir fih għajn ta' ilma ġieri li twassal għal ħajja ta' dejjem. Għand Ġesu rridu mmorru, lil Ġesu rridu nqimu, mhux il-qaddisin, mhux l-anġli. L-anġli nfushom ikkoreġew lil Ġwanni. Pietru ikkoreġa lil Kornelju. Meta Kornelju bid-devozzjoni kollha tiegħu nixteħet arku bteħ biex qimu. U minn hemm qallu jibniedem bħalek. Wieħed mill-apostli l-kbar ta' Ġesu Kristu. Nies twajba u anġli twajba iridu illi id-devozzjoni kollha ta' ruħna u ta' qalbna tkun diretta lejn Alla l-imbierek. Rivelat lilna, mur lilna fi Kristu Ġesu. Pawlu jatina t-twissija illi ċertament m'għandniex ninsewa. Fit-tieni Korintin 11 vers 3 meta jgħid illi jiena nibża. Illi b'xi mezz bħalma s-serb arraq beva permezz tal-qerq tiegħu. Hekk ħsibijietkom jitħassru u titilfu l-imħabba safja tagħkom lejn Kristu. Knisja Biblika, Kristjan tal-affarijiet tiegħu jingħaraf il għaliex għandu u jmantni rabta intima ma' Kristu. Fih hemm moħbija it-teżori kollha tal-erf u tat-tarif. Pawlu jgħid li hu kollox f'kollox għalina. U allura rridu ta' bilħaq nistqarruh bħalma hu tassew mingħajr ma nħallu l-attenzjoni tagħna tkun mitlufa fuq bnadi oħra. Issa, l-awtur ċertament laħaq lan tiegħu. Ma setax jagħmilha aktar ċara illi Ġesu ta' Nazaret li der fostna huwa Alla nnifsu. U x'se nagħmlu b'tat-tarif issa? Wara kien ilu kwotazzjoni kontra kwotazzjoni, 7 kwotazzjonijiet. Waħda wara l-oħra qed jibni l-argument tiegħu. Għaliex da kollu? Għaliex taħsbu? Illi qatt joħdu daqshekk fit-tul biex jikkonvinċina dwar id-divinità sħiħa u kompluta ta' Ġesu Kristu. Għaliex? Jekk kompli taqra, minħabba fekk jeħtieġ iżjed bil-kotra nagħtu każ il-ħwejġ mismuwejn li ma niżolqux minnhom. Qed jgħidilna kkonsidraw dal-fatt kbir, dal-fatt suprem, illi Alla nnifsu der fostna. Alla l-Missier kellimna bibnu. Nistgħu naffordjaw illi nkunu traskurati. Nistgħu naffordjaw illi nisimgħu da kollu, naqblu miegħu intellettwalment u nibqgħu mexjin fil-vija l-antika tagħna. L-awtur jgħidilna maħabba fek jeħtieġ
aktar u aktar nagħtu każ. Dan huwa l-iskop kollu tiegħu. Għalfejn qatt jibni tal-argument kollu biex jgħidilna melissa. La darba vera temnu illi Ġesu huwa divin. Irridu nagħtu każ. U rridu nibdew nistaqsu għaliex kellu bżonn illi jiġi fostna fuq dil-art, kapitlu 2 ġejja. U ħajfissrinna għala Alla l-imbierek, Alla li ben kellu jiġi fostna bħala sempliċi bniedem. Għaliex kapitlu 2 ħajdilna li bekk provdilna l-fidwa, bekk sar l-qassis il-kbir simpatetiku magħna biex jippreżentana quddiem il-missier. U allura ma nistgħux nkunu għażiena jew mitluqa. In-natura divina ta' Kristu fil-versens tal-kelma ma tħallinna imkien fejn naħarbu. Imkien. Jekk aħna nistqarru li Ġesu huwa divin, allura rridu ta' bilħaq nagħtu każ. Irridu ta' bilħaq nagħmlu l-attenzjoni tagħna hemmhekk, din mhijiex logħba, din mhijiex xi attività frokna ta' matul il-ġimgħa, din ħajjitna. It-tarif ta' Kristu huwa fil-versans tal-kelma il-ħajja tagħna. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found, was blind.